Flaqal il-Partit Nazjonalista kellu mal assoċjazzjoni tal-catering il-kap tal-Partit Nazjonalista Bernard Grek u li l-Partit Nazjonalista si kumpli imbot tal-proposti il-qoddim as settur tal-catering, proposti li ġewx prunati minn laqat ma din l-istess assoċjazzjoni. Matul din il-laqa qalet għalet li għal-kem japprezzawna jnuna li natat minn gvern, prezentament et jittihdu deċizjonijiet li etiħallu impat ferm negattiv fuq dan is settur bl-spejjes et jikomplu t il-fuq. Kelmu kol fuq is sitwazzjoni li jaffaċja numru ta' negozi, e kif il-kirijiet sena wara l-ohra, et jizdidu b-mott saġerat tant li muxet il-lahqub l-spiejes kolla, dan bil-konsegwenza li juhut minn negozi muxet ikollum la' oħra, għar li u il-bibintahom. għaw f-kommenti l-Net News il-kap tal-Partij Nazjonalista Bernard Grek kompla jispiega aktar dwar il-numru ta' kustjonijiet li ġew diskussi. Permetz ta' din illaqqa stajna nitkelmu dwar l-sfidi varji imman kal-opportunitajiet f'dan il-qasam. Tkelmu maħna dwar kemm il-profitti taħħob naqsu għankam minn studju li juma għamlu, imma u dan dovut għal nuqqas ta' regolamentazzjoni. E Kif suppost ma u kol nuqqas uħrajn minħabba li kunem min addirittura jikser il-liġijiet u ma jkunx blabda mod enforced. Apparti minnek Bernard Grek għal -parti il partit Nazjonalista se jkompli imbotta il-proposti tijaw bilan il-problemi li għetja faċi dan il-settur ikunu indirizzati. D Dak li wedna Dġa fil-passat fi l il-VAT aħna insosnuħ li din nda tonqos f'dak li gwar dal-catering Establishments kellimna u koll maħħom dwar temi uħrajn varji ta' kif nistaw nkomplu intella il-level ta' settur ikun jistaw u il-profitti ġusti meħtijġa imma operatori ta ta li konna operaturi tal-affari taħħom li jisegu liġi u li fl-imkien nkun nistaw verament natu l min imur fil-catering establishment esperienza ta' kwalità ġenwina kemm għall-Malti kif ukoll għat-turisti li Minna ħati u il-Viċi Presidenta li Metju Paċ qal li din kienet laqa' pozittiva ħafna fil-waqt li saħaq b'mod partikolari fuq l bżonn ta' riforma fis-sitwazzjoni tal imwejjet u siġijiet f'postijiet pubbliċi. Ovjament hemm ċertu sure issues li kien impattawna bi kbir nominalment il li kienet logistical nightmare għalina u or tellatin għal-kos big bi għbiri li ċertu restorans għbar li u mankwetati fuqa. Bħal assoċjazzjoni u koll għana għetnaħdmu naħdmu proattivament. ħafna fuq problema li għu li najda l potato tal-imwejtu siġijiet. Għidi fjerna għana proattivi ħafna għana ma naqblu qatt, ma pero fl-istess għin rridu n-lazdnu daċċi proċess burokratiku biex namlu iktar straightforward f-timeline għazir. Julia Falzon, Alnet News.